Id-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministru tas-Segretarja Parlamentari tal-Gvern ta' Joseph Muscat għadhom fuq fom kulħadd. Dan minħabba l-kontroversja li qalaw xi dikjarazzjonijiet li saru tant li tlieta mill-Ministri kellhom jagħmlu korrezzjoni tad-dikjarazzjoni li kienu ppreżentaw. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar it-tibdil fid-dikjarazzjonijiet l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia wieġeb hekk. Id-dikjarazzjoni ġenajt hija b'responsabilità ta' dik il-persuna, ġifieri min għamel korrezzjoni għamilha b'responsabilità u jirrispondi hu. L-Speaker saħaq fuq il-ħtiġa li kull dikjarazzjoni għandha tkun onesta. Dikjarazzjoni toħroġ mill-kap 113 dwar l-etika ta' kull parlamentari u allura la taħroġ mill-liġi kull dikjarazzjoni tkun dikjarazzjoni responsabbli ta' dik il-persuna, ġifieri parlamentari u minnu jimini, ovvjament hija dikjarazzjoni li tkun onesta u tkun responsabbli u għalhekk hija miftuħa wkoll għall-pubbliku. U għalli hu bħala President tal-Kamra tar-Rappreżentanti jista' jara d-dikjarazzjoni jekk ikun hemm xi rapport ta' xi membru parlamentari. Jiena bħala President tal-Kamra illi nagħti id-data u meta jibgħatu dak id-dikjarazzjonijiet jiena marbut biss illi għalkemm ikunu membri miftuħa għall pubbliku nista' nara dik id-dikjarazzjoni jekk hemm il-darba jkun hemm rapport denunzja minn xi parlamentari fil-konfront ta' parlamentari ieħor dwar xi suspett jew dwar korruzzjoni. L-Speaker qal li jħoss li għandu jitwaqqaf kumitat dwar l-etika. Wasal iż-żmien li jkun hemm Board of Standards jew kumitat dak li sejjaħ li jiena meta għamilt id-diskors tiegħi fis-7 Ġunju kumitat dwar l-etika. Jiġifieri mhux biss dwar il-komportament ta' parlamentari, imma li kulħadd ikollu rimedju. Mela ċittadin li jħoss li l-komportament ta' parlamentari mhuwiex daqshekk ċar għandu jkun hemm struttura fejn allura tinvestiga il-verità o meno ta' dak li jkun qed jiġi allegat. Id-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministru tas-Segretarja Parlamentari kienu ppreżentati fil-Parlament bil-Prim Ministru Joseph Muscat fl-aħħar seduta possibbli tal-Parlament qabel waqfa għas-sajf. Diversi Ministri u Segretarji Parlamentari ma kinux iddikjaraw id-dħul mill-impjieg jew mill-professjoni tagħhom u wara rapporti li xandarna aħna, xi Ministri emendaw id-dikjarazzjonijiet tagħhom. Minkejja dan xorta jibqgħu ħafna mistoqsijiet li għadhom mhux imwieġba. Fosthom li l-Ministru ddikjara li kellu dħul inqas mill-paga minima u Segretarju Parlamentari ddikjara dħul li jfisser li jiġi li jopera biss fil-privat ġurnata fix-xahar.